Inti kont l-aktar wieħed li ma rridx li toħroġ il-verità u intom illi qattu għall-insistenza tiegħu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament waqt is-seduta tal-Parlament illi ddiskutit ir-rapport tal-inkjesta pubblika ta' Gianpaolo Sofia meta stqarr li l-Ministri Silvio Xkembri, Miriam Dalli u Stefan Zrinzo Azzopardi għandhom jerfgħu responsabbiltà. X'jiġifieri? X'jiġifieri lanqas biss taħsbu għandkom li tistgħu teħilsu minn din il-kundanna meta il-kundanna tagħkom tibtuha intom stess u llum hija iswed fuq l-abjad hawnhekk. Jiena nsaqsi, Prim Ministru, kif għadu il-Ministru Zrinzo Azzopardi? Jiena nsaqsi, Prim Ministru, kif għadaw il-Ministru Miriam Dalli, il-Ministru Silvio Xkembri, min se jerfa' ir-responsabilità? Iżda parti ir-responsabilità politika ta' dawn il-Ministri, Bernard Grech insista li l-aktar wieħed li ma rridx li toħroġ il-verità kien il-Prim Ministru Roberta Bela u huwa għalhekk li għandu jħallas għal dawn in-nuqqasijiet billi jerfa' ir-responsabilità politika. Biex timxu l-qudiem, nerġa' ngħid. Mhux bl-apoloġiji biss, Prim Ministru. Biex nimxi l-qoddim, apparti li titġiel il-Ministri li semmejt jerfgħu responsabilità, tittara int ukoll li terfa' ir-responsabilità tan-nuqqasijiet kollha tagħhom u anki tiegħek kemm qabel u kemm wara il-mewt traġika ta' Gianpaolo Sofia. Dan wara li saħa illi għandha tintrefa' responsabbilta għan nuqqas ta' azzjonijiet illi ittieħdu, nuqqas ta' azzjonijiet wara numru ta' inċidenti li saru f'siti ta' kostruzzjoni differenti madwar il-pajjiż f'dawn l-aħħar snin u affakkar fil-vittmi ta' tifrik ta' siti ta' kostruzzjoni fosthom Miriam Paċ illi mietet fil-Ħamrun taħt it-tifrik ta' sit ta' kostruzzjoni u għasemma t-tiġrif ta' binjiet fi Gwardamanġa u l-Melliħa fejn fortunatament ma weġġaħat imma tilfu id-dar tagħhom koppja u anzjana. Fid-diskors tiegħu huwa insista wkoll li kieku saret inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Miriam Paċ kif kien saħa il-Partit Nazzjonalista lura fl-2020, it-traċedja ta' Gianpaolo Sofia u oħrajn kienu jiġu evitati. Dan fil-waqt li fakkar li kieku l-inkjesta pubblika saret f'waqta sena ilu meta miet Gianpaolo Sofia kieku l-pajjiż ilu sena jgawdi minn implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet u huwa għalhekk li dan huwa iż-żmien ta' responsabbiltajiet. Bernard Grech tenna wkoll li kontrarju ta' dak li qal il-Prim Ministru ħafna drabi mhux minnu li inkjesta pubblika tostakola inkjesta maġisterjali, fatt li esprimitu wkoll il-bord tal-inkjesta pubblika. Intant Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jimbotta u jaħdem sabiex in-nies jieħdu dak li verament ħaqhom fosthom is-sigurtà tal-ħaddiema u s-sigurtà tan-nies fi djarhom. U għafakkar ukoll fid-determinazzjoni ta' ommu missier Gianpaolo Sofia sabiex issir l-inkjesta pubblika, hekk kif spjega li ommu missier Gianpaolo ma beżawx minn ebda rikat, offerti jew manipulazzjoni u huwa għalhekk li joffru tama ġdida lil pajjiż Malti. Fil-bidu tad-diskors tiegħu Bernard Grech talab ukoll minuta ta' silenzju fejn id-deputati selmu l-memorja ta' Gianpaolo Sofia. Preżenti għal din is-seduta tal-Parlament kien hemm ukoll Isabel Bonnici, Gianpaolo Sofia, wara talba tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.